L-ewwel nett huwa tassew għalija unuru privileġġ li jintkom tkunu hawn biex propju niċċelebraw dil-lingwa ta' ġid kbir. Għana rrid ngħid imma qed nibża issa wara li smajt dal-input min-naħa taż-Żejtuni li ngħid xi kelma il-forma ma tkunx sew. Imma din il-lingwa rikka, issa ġiet bit-Taljan aħjar. Din lingwa mill-isbaħ tagħna. Imma wkoll naħseb illum qed niċċelebraw dan immarkatu Matilde kif bdejna. Iċ-ċelebrazzjoni ta' sinerġija bejn l-għaqdiet tal-Malti biex l-input ikun ferm b'saħħtu u b'vuċi ħafna akbar. U għalija llum ukoll hija ċelebrazzjoni kbira. Il-fatt li naqdu l-forzi tagħna ħalli nippreżentaw xi ħaġa aktar b'saħħitha. U dan huwa allura jiena naraha awgurju importanti wkoll għax-xogħol li rridu nkomplu nagħmlu. Jiena niġi ftit f'dilemmiet nistqar fejn għandna sitwazzjonijiet fejn naħseb li rridu nagħmlu ħafna iktar il-viżibbli, il-ħtieġa li l-Malti jagħtina identità tas-sew. Imma mhux biss li dik l-identità li mhux għax qed titkellem il-Malti, allura tajt qiegħda Malti, imma dik l-identità ta' min aħna, ta' l-identità ta' xi storja kbira kellu dan il-pajjiż. Storikament tas-sew kien għaġna f'salib it-toroq ta' tant ċivilizzazzjonijiet u tant kulturi. Għaliex il-propju l-Malti għandu wisq għaġniet ġo fih. U naħseb li din l-identità unika ta' dan il-pajjiż żgħir ma tant huwa għani f'din il-lingwa tiegħu, naħseb li mhux kulħadd qed jifhem kemm trid tkun imħaddna u kollha kemm aħna nagħmlu ħilitna biex tkun viżibbli. Xi sentejn ilu kien ġie aran ir-rettur tal-Università ta' Bremen ġewwa l-Ġermanja. Fejn daw ftit ta' snin ilu x'madwar 10 snin ilu. Kien hemm din il-kurzità, ngħidula kurzità, li bdiet propju fuq il-Malti u li waqfu dan iċ-ċentru għall-istudju tal-Malti. ċentru akkademiku u llum jgħidu li hemm madwar 300 akkademiku madwar id-dinja li qegħdin propju jistudjaw il-Malti, jistudjaw il-Malti mhux biex jitkellmu imma biex janalizzaw dan il-Malti fiċ-ċentru ta' dan il-baħar propjament kif ġie flimkien. U allura jiena din meta niftakar fiha u nirrealizza jew nkella nkun preżenti għal ċertu sitwazzjonijiet fejn inħoss li maħniex forsi qed nagħtu dak il-preġju jew nkella dak l-għarfien mistħoq lil din-lingwa tant sabiħa tagħna. Ngħid imma kif nies barranin, nies li huma tarġa mhumiex tal-Mediterran, ġifier mhux fl-Ewropa bħalna ma ġejjin minn partijiet differenti ta' dan ir-reġjun, interessaw tant ruhom f'dak li fil-lingwa tagħna u għandna Maltin li mhumiex qed japprezzawha biżżejjed. Jien m'għandi xejn kontra il-bilingwiżmu, bla dubju. Għaliex meta mmorru anke fl-iskejjel sal-lum stess insibu li hija ħares ma kenniex għarfien tajjeb tal-lingwa Ingliża. Illum it-taħlit huwa reali f'pajjiżna. L-iskejjel tagħna imħaltin morna llum San Ġiljan kombinazzjoni. U l-headmistress qed tgħidilna l-kap tal-iskola li hemm madwar 20 nazzjonalità differenti. U b'xi mod il-lingwa Ingliża tat mill-ewwel aċċess biex tal-anqas jiddialogaw u jinteraktjaw. Però ukoll imma il-lingwa Maltija qed tiġi malma u meta ġejna biex inkantaw l-innu nazzjonali tagħna li jiena għandi naqra soft spot fuq għadin ta' kemm aħna inkantaw l-innu nazzjonali
ħanajda kif inħossa. Ma niflaħiex li nara kultant swali sħaħ fl-iskejjel tagħna ma jkantaw xew inkella immur insegwi xi logħba futbol u anka logħba rugby spiċċajt insegwi jiena u biex nagħti l-appoġġ għax jiena mbagħad fejn issibni hemm xi kawża ma lajn nagħmilhom kawżi l-affarijiet biex jiena nagħmel il-kuraġġ ħalli dan. Issib li nofsu żana jew ikunu iktar minn nofsu żana. Imma ftit nies barra minn pajjiżhom tittoħroġ qalbhom u ruhom ikantaw l-innu tagħhom u mbagħad aħna qasil l-isnu kelma. U allura nitaxxaq meta anke mmur fi skejjel fejn hemm taħlita sħiħa ta' nazzjonalitajiet imma it-tfal xorta waħda qed ikunu malma biex ikantaw l-innu Malti. Qed niftakar f'dik l-iskola ta' dal-aħħar fejn prattikament m'hemmx Maltin. Skola kont naf li kienet li teżisti hija an international school u li t-tfal laqgħuna propju tfal żgħar laqgħuna bl-innu Malti. L-innu Malti kantat. U din tgħiduli qed norbotha bl-aktar mod sħiħ mal-ixxu tal-lingwa tagħna, tal-viżibilità tal-lingwa tagħna, tal-għożża li għandu jkollna, tal-identità fl-aħħar mill-aħħar tagħna. U jiena naħseb li fil-waqt li qed isir ħafna xogħol minn laqdiet diversi li għandna f'Malta, naħseb li rrid ikun hemm issa aktar sinerġija forsi f'kampanji partikulari biex inħeġġu l-arfin tal-lingwa tagħna, s-sabiħ tagħha, is-sens ta' identità li tatina, il-profondità li tatina biex turina aħna minn aħna. Jien ma niddejaq xejn, jekk hemm faċilitajiet fih dan il-presidenza, jekk hemm xi tip ta' support li taħsbu, għamilt li sejħanti Dr. Mifsud, li taħsbu li jiena nista' nagħti daqqatit fihom biex inkabru l-arfin ħalli ikun hemm aktar tgawdija ta' din il-lingwa żiża tagħna. Qed niddejaq ngħidilha Materna, lingwa materna jiena tinsta' ma taljanizzata wisq f'widnejja. Ta' din il-lingwa mill-isbaħ tagħna jiena disposta bħal dejjem biex nagħti id-daqqatit tiegħi. Grazzi.